Is-sinsla tas-sistema tas-saħħa f'pajjiżna għandha tkun il-kura primarja u għalhekk li l-Kunsill Lokali ta' Taslima flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa ħadem sabiex ikun hemm modernizzar u żieda fis-servizzi li toffri l-Berġa ta' Taslima. Din il-berġa f'dawn l-aħħar xhur ġiet modernizzata fejn kollox se tkun qed toffri 4 servizzi differenti. Apparti s-servizzi li diġà kienu offruti qabel fosthom is-servizz tat-tabib u infermier u s-servizz ta' Speech and Language Pathology, issa se jkun offrut ukoll is-servizz relatat mas-saħħa mentali. Dan sar sabiex il-kura primarja tersa' aktar lejn in-nies u bekk il-pazjent ikun jista' jinqeda bl-aħjar mod possibbli fil-komunità u jkollu aċċess aktar faċli għal numru ta' servizzi. Tkellimna mas-Sindku ta' Taslima Anthony Kirkhope li spjegalna l-importanza ta' dawn is-servizzi. Li tħabbar illum li jkun hemm anke mental care li jiġi indirizzat, naħseb wieħed iħossu iżjed komdu li jekk ikollu problema f'da sens ikun jista' jattendi dik klinik li toffri servizzi oħra u allura dik li id-diffikultà li normalment wieħed ikun marbut ma' l-istigma li teżisti li jrid joqgħod juri, eċċetera, meta jmur f'post allokat speċifikament għal dak l-użu, hekk tista' tinqata' u tħajjar iżjed nies jkunu jagħmlu l-ewwel pass biex għall-inqas jibdew isibu l-kura meħtieġa. Is-Sindku spjegana kif fil-lokalità ta' Taslima wieħed isib ammont kbir ta' anzjani u għalhekk hu kruċjali li jkun hemm servizzi tal-aqwa kwalità. Il-komunità tagħna hija predominantament nies relativament anzjani u allura servizzi bħal daw iħossuhom komdi li jkunu jerġgħu li jkunu qrib id-dar tagħhom. Huwa tenna l-appell tiegħu li l-kura għandha tibda mill-komunità fejn il-pazjent iħossu iktar komdu u bekk ikun jista' jibqa' dej bir-rutina tal-ħajja ta' kuljum u mhux jintbagħat għall kura fi sptar.